Il-UHM Voice of the Workers iffirmat ftehim settorjali ġdid mal-Gvern li permezz tiegħu l-ispiżjara tal-Gvern se jkunu qed jingħataw ir-rikonoxximent mistħoq għax-xogħol li jagħmlu. Il-ftehim il-ġdid u li tant kien mistenni mill-istess spiżjara jiffoka ħafna fuq l-iżvilupp kontinwu tal-professjoni tal-ispiżjara. Fil-fatt, wieħed mill-għanijiet prinċipali ta' dan il-ftehim huwa li l-ispiżjara impjegati fid-dipartimenti tal-Gvern ikollhom aktar opportunitajiet li jkomplu fl-iżvilupp professjonali tagħhom. Dan ifisser li spiżjara gradwati b'baċellerat fil-farmaċija ikollhom aktar opportunitajiet biex ikomplu jispeċjalizzaw foqsma diversi tal-farmaċija. Il-UHM Voice of the Workers irnexxira wkoll tikseb pakkett finanzjarju aħjar għal dawn l-ispiżjara bilan ukoll li jkun ta' inċentiv akbar għal dawk li qed jikkunsidraw li jidħlu għal din il-professjoni. Josef Vella, kap eżekuttiv tal-UHM, qal li dan il-ftehim huwa biss il-bidu u li l-Union għandha pjanta azzjoni fit-tul għal dak li hu aktar żviluppi f'dan il-qasam. In-negozjati bejn il-UHM u l-Gvern ma kienu faċli xejn kif stqarr anke l-Ministru Chris Fernin innifsu u t-taħdidiet dammu għaddejjin aktar minn sena.